Kważi 70% tal-Maltin u l-Awċin jemnu li l-ekonomija Maltija sejra tajjeb, xenarju oppost għal dak li jaħsbu l-Ewropej, u ma 60% tal-Ewropej li jemnu li l-ekonomija sejra ħażin. Dan jirriżulta mill-istħarriġ tal-Eurobarometru tal-ħarifa li juri wkoll li huma 28% l-Maltin li jemnu li l-ekonomija Maltija sejra ħażin. Mistoqsin dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom 84% tal-Maltin qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-familja tagħhom hija tajba fil-waqt li 15% jemnu li mhix. Madwar l-Unjoni Ewropea persentaġġ ta' nies li qalu li l-qagħda finanzjarja tagħhom hija tajba tinżel għal 73% fil-waqt li wieħed minn kull 4 jgħidu li s-sitwazzjoni hija ħażina. Din hija wkoll mera tar-realtà fuq l-impjiegi, ftit aktar minn 2/3 tal-Maltin jew 64% jaraw is-sitwazzjoni tagħhom tax-xogħol bħala tajba, 15 ħażin u l-bqija ma jafux. Għas-sena li ġejja 31% tal-Maltin jaraw is-sitwazzjoni tal-impjieg tagħhom se tmur għall-aħjar, 39% jaraw li se tibqa' l-istess u 8% jaraw li se tiggrava. Il-Maltin huma ħafna aktar ottimisti mill-Ewropej fuq is-sitwazzjoni tax-xogħol fil-pajjiż u l-ekonomija, 33% jaraw is-sitwazzjoni ekonomika aħjar is-sena d-dieħla, dan jonqos drastikament għal 19% fl-Ewropa. 28% tal-Maltin huma ottimisti dwar il-qasam tax-xogħol ikkumparat mal-20% fl-Ewropa. U x'qed jinkwieta l-aktar lil Maltin? L-għoli tal-ħajja hija fuq net fi tħassib għal 43% tal-Maltin u 33% tal-Ewropej. L-immigrazzjoni tiġi t-tieni għalkemm bħall-għoli tal-ħajja din il-kwistjoni tinkwieta lil Maltin ħafna aktar mill-Ewropej. 31% tal-Maltin jemnu li din hija l-aktar kwistjoni importanti li qed jiffaċċja l-pajjiż kumparat mal-medja ta' 20% madwar l-Ewropa. It-tielet kwistjoni hija differenti b'21% l-ambjent u l-bidla fil-klima huma t-tielet l-akbar sfida għal-Maltin, l-ekonomija b'18% għall-Ewropej. Il-maġġoranza tal-Maltin bħall-Ewropej m'għandhomx fiduċja fil-Parlament Nazzjonali, 49% tal-Maltin ma jafdawx lill-Parlament, persentaġġ li jitla' għal 58% fost l-Ewropej.